28 kunsill lokali f'pajjiżna se jieħdu sehem f'attivitajiet ta' ġbir ta' skart bħala parti mill-Jum Dinji tal-Indafa. Din il-kampanja bdiet 26 sen ilu u ta' kull sena ma' 18 miljun ruħ minn madwar 150 pajjiż differenti jingħaqdu flimkien biex jiġbru l-iskart. F'konferenza tal-aħbarijiet Fwitilajn, is-Segretarju Parlamentari għall-Kunsilli Lokali Silvio Parnis tkellem dwar il-ħtieġa li f'pajjiżna tiżdied l-indafa pubblika. Għal din l-inizjattiva ħadu sehem 28 kunsill lokali li dawna anke tajnihom fondi biex ikunu jistgħu jorganizzaw areas li jkunu maħmuġin u nnatfuhom, però dan aktar minn kollox huwa sinjal illi aħna rridu dan il-pajjiż tagħna nnatfuh, hemm bżonn illi kulħadd jagħti s-sem tiegħu għaliex aħna qegħdin inħarsu li l-lokalitajiet tagħna jkunu lokalitajiet ta' eċċellenza. Żied jgħid li b'dawn l-attivitajiet se joħolqu iktar għarfien dwar l-indafa fil-lokalitajiet tagħna mhux biss fil-Kunsilli Lokali imma fil-komunità kollha. Il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici semma l-importanza ta' din il-kampanja li tgħaqqad il-komunità u l-Kunsilli Lokali mal-bqija tad-dinja. Din hija sfida taż-żamma u l-indafa ta' pajjiżna li sar ħafna titjib però rridu nagħmlu iktar għax irridu li anke f'dan is-settur neċċellaw u l-poplu Malti wawx ikun jaf li anke din is-sfida bħala pajjiż b'mod nazzjonali bnija u l-indafa ta' pajjiżna marret il qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.